Wara d-deċiżjoni tal-awtorità tax-xandir biex il-producers tal-PBS ma jimponux min għandu jirrappreżenta lil partiti politiċi fil-programmi tagħhom, One News tkellem ma' ex-chairman tal-awtorità tax-xandir. L-avukat Joe Micallef Staffraċ kien serva bħala chairman ta' din l-awtorità bejn l-1986 u l-1989, kemm taħt gvern Laburista kif ukoll taħt gvern nazzjonalista. Jien nemmen l-awtoritajiet għandhom ikunu rispettati. Għax anke tikkritikuhom. Iva, suġġetti għal kritika, imma b'mod rispettuż. U mhux kif ġara f'dal każ illi inti tħares lejn tattakka xi awtorità b'mod dispreċjattiv u tpoġġiha li qisha qiegħda tkun ta' paljazz ħanuża kelma goffa fidejn ħaddieħor. Micallef Staffraċ qal li l-awtorità għamlet xogħla għaliex iddistingwiet bejn meta xi ħadd jidher fi programm biex jagħti verżjoni personali tiegħu u meta xi ħadd imur fi programm biex jirrappreżenta opinjoni uffiċjali ta' partit jew gvern. F'temp ta' jumejn b'żewġ stqarrijiet il-Partit Nazzjonalista attakka lill-awtorità tax-xandir bi kliem iebies. Fost l-oħrajn qal li l-awtorità jmissa tistħi għax skont il-Partit Nazzjonalista il-PBS għandu jkollu dritt jistieden lil min irid għan-nom tal-partiti. Il-Partit Nazzjonalista saħansitra ddeskriva d-deċiżjoni tal-awtorità bħala waħda stil ta' Big Brother u li tpoġġi partit politiku qabel in-nies. Ikkuntattjata minn One News l-awtorità tax-xandir qalet li m'għandha xejn xi żżid mad-deċiżjoni meħuda. Il-Partit Laburista qal li r-reazzjoni isterika ta' Gonzi PM biex jiddefendi lil PBS u lill-editur Natalino Fenek turi bl-aktar mod ċar kif ġie sfrattat pjan li kien maħsub biex il-PBS jintuża biex Gonzi PM jingħata vantaġġ politiku.